Il-Kunsill Lokali ta' Taslima m'għandux biżżejjed fondi sabiex ikun jista' jkompli bil-proġetti tiegħu fosthom biex jirranġa l-istat diżastruż li tinsab fiha triq it-Torri, dan minħabba li l-fondi ttieħdu mill-Gvern li min-naħa tiegħu qed jinjora l-bżonnijiet tan-nies f'Taslima. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara li għamel l-4 filgħodu f'Taslima. Huwa qal li l-Kunsill Lokali ta' Taslima huwa qrib in-nies u lest jirrispondi għal ħtiġijiet ta' kulħadd, iżda dan mhux qed ikun possibbli minħabba li l-Kunsill Lokali m'għandux fondi. Mela l-ewwel il-Gvern iddeċida li jneħħi responsabilità, ineħħi l-fondi tal-Kunsill, ħalli jrendi l-Kunsill mingħajr l-abbiltà li jipprova jaqdi il dawk li jgħixu f'din il-lokalità. Adrian Delija kien akkumpanjat għal din iż-żjara mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono, id-Deputat Nazzjonalista Karl Guder, is-Sindku tal-Lokal Anthony Kirkop, kunsilliera kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar diversi djar u ltaqa' ma' bosta sidien ta' ħwienet u stabilimenti fit-triq prinċipali f'Taslima fejn magħhom tkellem dwar kif sejjer in-negozju tagħhom, l-isfidi u l-problemi li jitaqgħu magħhom ta' kuljum f'xogħolhom. Dawn għandhom pressjonijiet għan-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern għal darb'oħra, żvilupp irid isir, tajjeb li jrid isir, komunità tista' tikber imma biħsieb bi pjan. Mela kelli ħanut wara l-ieħor jgħidu illi jsofru għal xhur u għal snin dik li hija l-iżvilupp kontinwu. M'aħniex qed ngħidulhom m'għandux isir żvilupp, imma jrid ikun hemm xi tip ta' ħsieb illi jagħmel tajjeb ukoll għal min ikun qed jiġġarrab minħabba dak il-perjodu li fih ikun qed isir l-iżvilupp. Adrian Delija tkellem ukoll dwar in-nies tal-lokal li jinsabu f'gati fir-residenza tagħhom stess minħabba illi mhumiex qed jiġu avżati biż-żvilupp illi jkun ser isir. Huwa qal li għandu jintlaħaq bilanċ sabiex mill-iżvilupp igawdi mhux biss dak li jkun qiegħed jagħmlu iżda wkoll il-lokalità kollha.